Francis Kaufman, l-Amerikani li preżentament kien sab arrestat fil-Greċja fuq suspetti li qatel is-sieħba tiegħu u sussekwentament lil bintu tas-sena, ibbenefikan direttament minn 163,000 euro minn fond tal-films fl-Italja. Dan ħabbru il-Ministru tal-Kultura Taljan Alessandro Giuli kif insista il-permezz ta' soċjetà dan ir-raġel akkwista b'mod indirett dawn il-mijiet ta' eluf ta' euro brabta mal-finanzjament ta' proġetti ċinematografiċi. Killura fl-2020 meta Kaufman taħt l-identità ta' Rexel Ford qal li qed jipproduċi film bit-titlu ta' Stelle della Notte, madankollu minn dan kollu ma kien hemm assolutament xejn. Il-Ministru Taljan insista li tali finanzjament ma jistax jaqbad u jingħata isu xejn mhu xejn. L-attitudni allegatament fraudolenti ta' Rexel Ford tidher li hija sinonima miegħu hekk kif qabel xejn jidher li kien jagħmel użu minn isem fittizju. Iżda mhux biss, dan kif anke f'Malta tant allegatament jifroda lil numru ta' persuni. Qabel xejn sit il-post fejn kien jirrisedi f'Whitty Line kien qabel miegħu li kien se jgħix waħdu u biss meta kollu tul iż-żmien kien qiegħed jgħix miegħu lil Anastazja żagħżugħa Russa li kienet tistenna t-tarbija tiegħu. Net News kellem ukoll ma' sit ta' bar f'Marsa Scala fejn qalilna b'mod anonimu illi l-Amerikan kien it-tanta jidħol jaħdem magħhom lejn l-aħħar tas-sena 2023. Wa spjega ma' Net News li kien marandu b'file estensiv ta' CV tiegħu fejn wera fost oħrajn illi kien kok prim u kellu diversi ideat ta' kif seta' jtejjeb il-prodott. Kaufman kien insistielu li fl-Istati Uniti huwa kien jaħdem fil-kċina li kellha franchise ta' tacos. Madankollu spjega ma' Net News illi kollox kien qiegħed jindika li dan ma kien minnu xejn u kien keċċeħ 50 jiem. Sejt il-Post innota wkoll li dan l-Amerikan kien eċċentriku u li f'dawn il-ftit jiem it-tanta jbih idea li jkabbar l-isem tal-Post u jidħol fis-sħab ma' kumpanija mingħajr ma effettivament joħroġ euro. U kien innotat ukoll li s-sieħba tiegħu ċoe Anastazja kienet dejjem takkumpanjah bil-qiegħda tistennieh lesti xogħlu mingħajr ma tlissen kelma. Apparti minn hekk kien hemm diversi stabbilimenti oħrajn f'Marsa Scala li r-raġel prova jimmonipulhom u jbelhom il-gideb biex idawwar lira ta' malajr. Intant, rapporti fil-medja Taljana weraw ukoll kif allegatament u missier Kaufman kienu sansitra jaddulu eluf ta' dollari fix-xahar biex imantnuh u joqgħod kemm jista' jkun il-bot minnu.